Il-Partit Nazzjonalista qal li l-miżura li qed tipproponi li tneħħi t-taxxa minn fuq l-ewwel 10,000 li ħaddim jaqla mill-overtime u mill-part-time hija mfassla bilan li tagħti kwalità ta' ħajja aħjar lin-nies. F'konferenza tal-aħbarijiet mid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, ix-Shadow Minister għad-Dialogu Soċjali u l-Ġlieda kontra l-Għolli tal-ħajja Evan Castillo u x-Shadow Minister għall-Finanzi Graham Bencini qalu li l-Gvern ġdid Nazzjonalista se jimplementa din il-miżura għaliex jifhem x'numa l-bżonnijiet reali tan-nies illum. Graham Bencini spjega kif bħalissa l-overtime qed jiġi taxxat b'minimu ta' 15% u xogħol part-time b'taxxa ta' 10% fuq l-ewwel 10,000 euro għall-impjegati u 12,000 euro għal ħaddiema self-employed. Qal li l-miżura li jdaħħal Gvern ġdid Nazzjonalista mhux biss tgħin lil ħaddiema, iżda wkoll in-negozji li qal qed isibuha diffiċli jsibu ħaddiema biex jaħdmu ħinijiet żejda. Jekk inti llum qed tagħmel part-time employment, inti tkun qed tiffranka 1,000 euro minn din il-miżura. Jekk inti part-time self-employed, inti tkun qed tiffranka 1,200 euro minn din il-miżura u jekk inti qed tagħmel l-overtime, inti tkun qed tiffranka 1,500 euro permezz ta' din il-miżura. Ban Castillo qal li waqt li ħafna familji qed ibatu biex ilaħqu mal-ispejjeż ta' kuljum, il-Gvern moħħu biex jitkellem dwar in-numru u l-istatistika li qal ma jirriflettux ir-realtajiet ta' ħafna u qal li din il-miżura tfisser li l-Gvern ġdid Nazzjonalista se jkun qed jitfa' lura madwar 30 miljun euro fis-sena fil-bwiet tan-nies.